Melvin Zammid żagħżugħ ta' 18-il sena huwa wieħed minn 15-il finalista fost 10,000 partecipant fil-kompetizzjoni ta' xjenza mnedija mill-Google. Fil-fatt huwa wieħed minn 3 żgħażagħ Ewropej li waslu sal-final. Melvin spjega kif ħoloq il-prototipa tal-immaġini u l-illużjoni ta' 3D permezz tad-dawl, li dejja żviluppat wara riċerka u ħidma impenjattiva fuq medda ta' sentejn. Dar proġett għalija qisu bħal ħolma saret realtà, ifisser ħafna lija. Il-proġett teatrali Gidba l-Imħabba kiseb klim ta' tifħir f'kompetizzjoni internazzjonali li fiha ħadu sema atturi mill-Polonja, il-Greċja, Litwanja u Franza. Naħseb li tajna figura tajb bħala teatru Malti. Dan ix-xogħol teatrali tala bil-lingwa Maltija. Għalkemm sew il-ġurija u l-udjenza kienu kollha barranin, il-messaġġ ta' din produzzjoni wasal b'mod ċar l-aktar permezz tat-teknika teatrali kif ukoll effetti tad-dawl u t-teknoloġija. Nistennew li din produzzjoni titella f'Malta fl-istaġun li ġej. Meta ltaqa' ma' dawn iż-żgħażagħ, Joseph Muscat faħħar l-impenn tagħhom u qal li jħossu kburi li Malta toffri dawn il-ħiliet. Inkoraġġixxa liż-żgħażagħ biex jiftħu orizzonti ġodda u jesponu u jtejbu l-potenzjal tagħhom barra minn ġtutna biex meta jirritornaw jagħtu l-Malta x-xogħol u l-ħidma tagħhom. B'hekk pajjiżna ma jitlifx ir-riżors ewlieni tiegħu.